Eżistij fil-katakezi tagħna llum xtaqt li nirrifletti magħkom ftit dwar l-eżerċizzi. Ninsabu fi żmien tar-Randan u ċertament nisimgħu l-eżerċizzi b'diversi modi, nattenduhom fil-Knisja, nisimgħu fuq il-mezzi ta' komunikazzjoni b'modi differenti, hekk mument ta' barka kbira. Però xtaqt li nirriflettu ftit dwarhom biex ma jkunux sempliċement drawwa kultura tradizzjoni f'pajjiżna, imma ikunu realtà illi tista' tgħinna fil-verità skont il-ħsieb tagħhom. L-ewwel ħaġa xtaqt nibda sempliċement mill-fatt għaliex huma l-eżerċizzi tar-Randan. Ir-Randan eżistijej huwa mument ta' bidla fil-ħajja tagħna. Huwa mument fejn aħna ma nistgħux nifqu kif aħna. Ir-Randan huwa mument li tuwassalna għall-lajt. Lajt huwa l-passaġġ mill-mewt għall-ħajja ta' Sidna Ġesu Kristu, però irid isir il-passaġġ tagħna personali li aħna wkoll ngħaddu mill-mewt ta' dnub għall-ħajja f'Ġesu. Dak huwa l-Easter vera, dak huwa l-Għid vera. Aħna meta ħammorru biex niċċelebraw il-qudies ta' nofs il-lejl tal-Għid, il-Viġilja tal-Għid, mhux biss ħanfakru l-passaġġ mill-mewt għall-ħajja ta' Ġesu, imma ħaneħtlu wkoll f'Ġesu fil-passaġġ tagħna. Mill-mewt tiegħek għall-ħajja tiegħek. Mid-dnub għall-grazzja. Ir-Randan eżistijej huwa propju din il-preparazzjoni. Fil-bidu tal-Knisja marbut mal-Għid kien hemm kif għajja parti anke mill-quddies tal-Għid il-Magħmudijiet. Għaliex? Għax din il-Magħmudija il-Magħmudija hija l-passaġġ tiegħek personali f'Ġesu mill-mewt għall-ħajja. Li int ħatejt le l-dnub, skużawni, li ħatejt le lix-xitan u iva lil Ġesu. L-Easter aħna lajt niċċelebrawh marbut mal-Magħmudija tagħna personali. Li ngħidu le għad-dnub, le x-xitan, le lid-dinja u iva għal Ġesu, iva s-saltna tiegħu, iva għall-grazzja tal-Alla f'ħajjitna. In-Nisrani qabel ma jitammet jgħaddim żmien ta' preparazzjoni. U propju ir-Randan ħanidu hekk huwa ċiklu żgħir li jerġa' jdaħħalna f'din preparazzjoni biex f'Sibt el-Għid inġeddu l-Magħmudija tagħna. Biex ngħaddu mill-lajt tagħna, mill-passaġġ tal-mewt tal-ħajja, mid-dnub għall-grazzja. Mela, ir-Randan jiġi eżistijej biex lilek jippreparak ħalli inti tagħmel din il-bidla sħiħa fil-ħajja tiegħek. Issa, jekk din mhix ċara f'moħħok, isli tibda tkun ċara. Ir-Randan ma jiġix sempliċement biex jagħmel ftit karità. Ma jiġix biex tibda ssum jew biex titlab aktar, irid iwasslek lejn xi ħaġa u mhux lejn li tiffoka biss fuq il-passjoni il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu, imma fuq il-mewt u l-qawmien tiegħek personali fi Kristu Ġesu. Ir-Randan allura maħbubin tiegħi isir din il-preparazzjoni għal dan il-mument tant importanti għalik f'ħajtek. It-tiġdid tal-Magħmudija tiegħek f'Sibt el-Għid. U l-mod kif il-Knisja tippreparana hija b'dawn l-eżerċizzi li aħna rridu nagħmlu. L-eżerċizzi eżistijej ħafna drabi rridu xejnihom biss għal immorru nisimgħu il-kelma u ħanitkellem ħafna fuqha għaliex ċertament hija importanti li mmorru nisimgħu il-pretki f'kelma waħda. Però l-eżerċizzi mhumiex li biss li tisma' l-kelma. Il-kelma eżerċizzi hija l-kelma eżerċizzi. Jiġifieri inti ħares lejn in-nies li kull filgħodu u filgħaxija tmurtarhom jimxu fi triq. Dawn jagħmlu eżerċizzju fiżiku. Jew biex jolbu, jew biex isaħħu l-masel, jew biex jissaħħu huma, jew biex ikunu fitt, jew għax imħabba nuqqas ta' saħħa, etc. Però ma jmorrux jimxu biss. Jiġifieri meta tmur timxi, toqgħod attent x'tiekol sarattant. Toqgħod attent kif qed issajjar, toqgħod attent il-kwalità tal-ikel x'qed tixtri. Jiġifieri l-eżerċizzju waħdu fih innifsu mhux biżejjed, imma hemm affarijiet oħrajn li trid każ. Inti nut li tmur tagħmel siegħa mixi kuljum u mbagħad kif tmur id-dar tokol kollox, għax dak l-eżerċizzju ma jkunx qed jgħin, mhux ħajtik riżultat
vera, mhux ħajkun qed jgħinek vera għal dak li okej, jista' jagħmel xi ftit ir-riżultat, imma irid ikun marbut ma' kollox. U allura sistija importanti ħafna li aħna ma niżolawx il-ġimgħa eżerċizzi, il-ġimgħa pritki li tisma' hekk waħda għax isekka tmur tagħmel il-mixja imma mbagħad m'intix toqgħod attent x'tiekol, mela l-eżerċizzi li nisimgħu it-taħdidiet il-pritki ma nistgħux naqtuh waħdu, miegħu irridu jkunu imseħbin l-affarijiet l-oħrajn. Millek jiena qed nisma' l-ġimgħa tal-eżerċizzi tiegħi, qed immur nisma' l-kelma tal-Alla lija, irrid nitlob aktar, inħobb aktar, nagħmel il-karità, insum. Mela li inti tisma' l-eżerċizzi tkun parti minn realtà ikbar. Mhux tisma' l-eżerċizzi tisma' toks u daqshekk. Mela importanti li jeżisti meta inti qed tattendi l-ġimgħa eżerċizzi, importanti li inti tikber fil-ħajja tiegħek sħiħa. Nerġa' nagħmel paragun min imur jimxi ma jimxix biss. Imma joqgħod attent x'jiekol u joqgħod attent li jkollu a healthy lifestyle ngħidu llum. U anke irid ikollna a healthy Christian lifestyle. Tajjeb. Ċertament li nisimgħu il-kelma tal-Alla hija ħaġa essenzjali immens fil-ħajja tagħna. Is-smieħ tal-kelma huwa importantissimu f'dan il-moment ta' preparazzjoni biex niċċelebraw l-għid ta' Kristu u l-għid tagħna u t-tiġġid tal-mawmudija kif ġie spjegajt. Is-smieħ tal-kelma. San Pawl jgħidilna is-smieħ il-fidi tiġi mis-smieħ tal-kelma ta' Kristu. Il-fidi tiġi mis-smieħ tal-kelma ta' Kristu. Jekk inti m'intix tisma' l-kelma tal-Alla, kif tista' tikber fil-fidi? Aħna fid-dinja tal-lum eżistijaj nisimgħu ħafna kliem, ħafna idejat, ħafna opinjonijiet. U dak li tisma' jinfluwenzak tisma' llum, tisma' għada, tisma' pitada, tisma' pitpitada, fl-aħħar tibda temmen dak li tisma'. U allura tisma' llum kontra l-Knisja, tisma' llum kontra l-żwieġ, tisma' llum favur id-divorzju, tisma' llum favur l-abort, tisma' llum favur l-eutanasja, tisma' llum favur ma nafxiex, dak li hu ħażin. Fl-aħħar tibda temmen dawk l-affarijiet. Aħna influenzati minn dak li nisimgħu. Anke dak li ngħidu ħafna drabi huwa dak li nisimgħu anke b'mod naturali, inti titgħallem titkellem għax titgħallem tisma'. Inti titgħallem tgħid dak li tisma'. Jekk tifel żgħir jisma' llum il-missieru jidgħu, jibda jidgħaj. Jekk tifel żgħir jisma' llum il-missieru jitolbu rożarju, jibda jitlob rożarju. Jekk jisma' llum il-missieru jitkellmu baxx, jibda jitkellem baxx. Jekk jibda jisma' kliem tajjeb, jibda jitkellem tajjeb. Għax aħna hekk nitgħallmu nitkellmu dak li nisimgħu. U dik mhix biss meta nkunu żgħar eżisti, anke meta nikbru. Allura importanti ħafna li aħna għandna l-bżonn li nitgħallmu nisimgħu sew il-kelma tal-Alla u nattendu l-eżerċizzi biex nisimgħu il-kelma tal-Alla. Għandna bżonn nirreżisti għax il-kelma tal-Alla hija ħajja qawwija u għandha qawwa fi anfisha. Inti ma tix tibda ir-rundown u tgħid jien imma kif ħa nitbiddel kemm diffiċli. Le, l-ewwel tisma' l-kelma tal-Alla għax il-kelma tal-Alla għandha l-qawwa fi anfisha li lilek tibdlek li lilek tfejqek. Li lilek teħilsek mid-dnub. Ninnutaw fil-ktib tal-Ġenesi jeżisti li Alla joħloq bil-kelma tiegħu, ikun id-dawl id-dawl kien. Alla jgħid u dak li l-kelma tal-Alla tgħid, il-kelma twettqu isir. Allura jeżisti biex inti tbiddel tinħelles mid-dnub, l-ewwel ħaġa tisma' l-kelma tal-Alla f'ħajtek. Għax dik għandha l-qawwa li lilek tfejqek, għandha l-qawwa li lek taqilek mis-sitwazzjonijiet tiegħek. Naraw il-Ġesu bil-kelma tiegħu kien ifejjaq in-nies. Mur. Kun infejjaq. Kelma. U bil-kelma jfejjaq il-mulej. U allura inti trid l-ħajtek tlaqaħħa mal-kelma tal-Alla. Trid tismagħha u nenfasizza eżisti il-bżonn li nisimgħu il-kelma tal-Alla. Oħroġ minn darek, mur il-Knisja u isma' il-kelma tal-Alla tiġi pritkata. Jekk ma tistax segwi l-mezzi ta' komunikazzjoni, ma irridu nisimgħu il-kelma tal-Alla tiġi pritkata eżisti. Għaliex jekk le kif tikber il-fidi? Bl-opinjoni ta' ħadd ieħor, kif taħsibha int il-fidi ma tikberx b'hekk. Tikber bis-smigħ tal-kelma. Per rridu eżistijaj
anka fl-eżerċizzi, aħna rridu il-kelma tal-Alla nilqawha bħala kelma tal-Alla. Il-kelma tal-Alla mhijiex biex impoġġuha fil-librerija par ma' kotb oħrajn. X'jidilna Ġesu mhuwiex wieħed mill-ħafna ħsibijiet u opinjonijiet tal-filosofi, tat-teoloġi, tal-ħaddiema, ta' xi politiku. Il-kelma ta' Ġesu tmur lilin tiżboq dan kollu eżistijej. U aħna rridu nistmaw il-kelma tal-Alla kif tassewi. Irridu nħallu l-kelma tal-Alla jkollha awtorità fuqna. Irridu nħallu l-kelma tal-Alla taħkimna. Mhux aħna naħkmu l-kelma. Irridu nbaxxu rasna, reverenza, qima, umiltà quddiem il-kelma tal-Alla eżistijej pritkata lilna. Titħalli l-kelma taħkmek. Titħalli l-kelma ta' Ġesu taħkem il-qalb tiegħek. Għax meta l-kelma ta' Ġesu taħkem qalbek, Ġesu nnifsu jaħkem qalbek. U l-kelma ta' Ġesu hija qawwija iktar mill-pornografija li inti tara, hija qawwija iktar mill-kilba għad-droga li inti għandek, hija ikbar iktar mill-ġibda l-adulterju li inti għix fih. Tippruvax tinqala minn dan kollu, isma' l-kelma ta' Ġesu, għax bil-kelma tiegħu Ġesu jista' jaqilek, jista' jfejqek minn dan kollu. Allura eżisti huwa estremament importanti. Mela li mmorru nisimgħu l-kelma ħanikbru fil-fidi, li nagħtu l-awtorità lill-kelma fuqna. Però l-kelma eżistijej waqt li nistgħu nisimgħu wkoll kif jgħidilna Ġesu fil-parabola taż-żerriegħa, ta' dak il-bidwi li jmur jiżra iż-żerriegħa, ma tħallix frott fina l-koll istess. Għaliex fuqut ħanisimgħu il-kelma fl-eżerċizzi, però ix-xitan jiġi jisraqilna. Mill-ewwel, l-asfur li jiġi jnaqqar iż-żerriegħa taqa' fil-blat. Kemm tittoqgħod attent eżistijej li ma tħallix ix-xitan jisraqlek il-kelma tal-Alla. Wieħed mill-ikbar attakki tax-xitan fuq il-bniedem huwa li jisraqlu il-kelma tal-Alla. Nixtieq noħodkom daqsxejn fi ġbija tal-Apokalissi, meta għandna il-mara tqila li qed twellet liben huwa mid-dragun li qed jipprova jibla din it-tarbija. Hija simbolu eżistij tal-Knisja. Il-Knisja li qed twellet dan liben li hu l-kelma Kristu nnifsu. Niftakru xejn San Ġwan fil-prologu tiegħu. Fil-bidu kienet il-kelma, il-verb, il-logos u l-verb kilma Alla, il-verb kien Alla. U l-logos sar laħam, il-kelma saret laħam, il-verb sar laħam, verbum dei caro factum est. San George Preka għamela ħafna popolari magħna l-Maltin. Hija simbolu il-Knisja li qed twellet il-Ġesu qed tagħti dil-kelma tiegħu, però hemm dragun lest li jiblaħħa. Ix-xitan kif il-kelma tal-Alla tiġi mħabbra jipprova jisraqilna mill-ewwel minn qalbna. Wara noqogħdu attenti eżistijej. Ma nħallux ix-xitan jipprova jisraq il-kelma mill-qalb tagħna. Kemm għandna bżonn nitolbu lil Madonna li hija ġbija ħajja tal-Knisja kif jgħid San Ambroċ biex tipproteġi l-kelma li qed tiġi pritkata matul dan ir-randan li ninsara kollha fid-dinja. Għax ix-xitan jipprova jisraqha. Ix-xitan jekk hemm mument li jidħol il-Knisja huwa l-omelija. Jekk hemm mument li x-xitan jiġi miegħek huwa fil-qudies biex itelfek milli tisma' l-kelma tal-Alla. Jiddistrajjak, moħħok ma jkunx jietem, idaħħallek sibiet oħrajn, iva. Tħallix ix-xitan jisraqlek il-kelma li ħatirċievi fl-eżerċizzi. Jista' jkun li inti l-kelma tilqaħħa imma ma tħadd trabbi ruq fik, m'hemmx ħamrija soda fik. Allura għandek bżonn li l-ħamrija tiegħek tagħmilha ftit fonda. Kif kont qed ngħid qabel li tisma' l-kelma mhux biżejjed. Imma li trid anka iddemmel il-kelma, iddemmel il-ħamrija tiegħek permezz tat-talb, tas-sawn, tal-karità, tas-sagrifiċċju, tas-salib. Ħafna drabi iddemmel jagħmilha tajba l-ħamrija, tbatija. Għandek bżonn iddemmel il-ħamrija tiegħek. ċe ma tistax tkun persuna ta' oxra, superfiċjali, taħseb qed tagħmel ħaġa kbira x'qed tmur tisma' l-eżerċizzi taħseb li inti tajjeb il-qoxra supervja kbira. Insisti bżonn nieħdlu fil-fond. L-eruq tagħna jridu jinżlu fil-fond. X'jekk ma jkunux fil-fond l-eruq, ix-xita malajr titlaq.
mela naraw li nkunu nsara li nitlu fil-font. Il-kelma tal-Alla li tisma' ara li tinżel fil-font, mhux tal-obbligu biex tossod tħall il-mara jew l-ommu kull missierek jew tal-aħħal ir-raġel tmur l-eżerċizzi, imma tħallija tidħol fil-font tal-qalb tiegħek. Jista' jkun inti tisma' l-kelma ħadd tilqaħħa b'ħafna entużjażmu, imma mbagħad mal-ewwel inkwiet daqshekk, full stop. Spiċċa kollox, insejt kull ma smajt fl-eżerċizzi, insejt kull ma Ġesu qallek. Ma jistax ikun hekk eżisti. Ma jistax ikun li m'għaliex kien bufura rieħ daqshekk bin-nur iddur mill-ewwel, tinsa l-imejjel tal-Alla, tinsa il-mulej x'jagħmel miegħek fl-eżerċizzi, jew se jagħmel miegħek fl-eżerċizzi fil-kelma tiegħu li ħadd tisma'. Ma jistax ikun maħbu inti. Irridu nibqgħu nżommu l-kelma tal-Alla f'qalbna anke fl-inkwiet u tħassib tal-ħajja. Irridu noqogħdu attenti li ma nħallux l-inkwiet jeleb il-kelma tal-Alla f'ħajjitna. Bil-maqlub, hija l-kelma tal-Alla li titteleb l-inkwiet fil-ħajja tiegħek. Però anke l-kelma eżistija żerija li taqa' f'ħamrija tajba ma tagħtix l-istess frott minn 30 minn 60% jgħidilna l-Vanġelu. Għaliex, anke jekk ikollna dispożizzjoni tajba meta qed tmorru nisimgħu l-eżerċizzi, mhux ħadd tħalli l-istess frott. Anke jekk inkunu ħamrija tajba. Għaliex jiddependi mill-kollaborazzjoni tiegħek. Ġesu mhux magician. Ġesu jrid il-kollaborazzjoni tagħna. Mela l-kelma tal-Alla l-eżerċizzi ħallu frott daqskemm int tikkollabora mal-kelma li Ġesu se jagħtik. Ġesu ħajtkellem, Ġesu ħajmiss il-qalb tiegħek, Ġesu se jmiss il-ħajja tiegħek. Ġesu mhux se jibqa' għaddej minn ħajtek mingħajr mhux se jagħtik kelma dar-randan. Imma inti daqskemm tikkollabora ma' dik il-kelma. Dik il-kelma tista' tħalli frott fil-ħajja tiegħek. Jekk inti ma tikkollaborax magħha, mhux tista' esperjenza l-qawwa ta' dik il-kelma ta' Ġesu li taħfer tfejjaq tibdel taqla tibni tħott li tagħmlek persuna ġdida. Daqskemm int tikkollabora u tikkollabora billi tagħmel dak li l-kelma tgħid. Li dak li jgħid Ġesu mhux qiegħed hemm għad-diskussjoni, mhux qiegħed hemm biex noqogħdu narbluh mill-loġika ta' moħħna. Dak li jgħid Ġesu qiegħed hemm biex aħna nobduh. Ġesu jgħid min iħobbni ħares kemmti. U l-ikbar kollaborazzjoni hija l-imħabba lejn Ġesu li dak li jgħidilna fil-kelma tiegħu dak Ġesu se jgħidlek se jagħtik f'eżerċizzi inti dana tgħixu. Frott l-imħabba, mhux frott il-biża'. Ċertament aħna nistgħu ma nikkollaborawx għall-kelma għaliex aħna ma rridux nitbidlu. Ġesu ma tafx biex se joħroġ f'dawn l-eżerċizzi. Ġesu ma tafx biex ħajmissek fil-ħajja tiegħek. Ma tafx li ma dnub irid jaqlek minnu, ma tafx li ma rokna ta' ħajtek irid jidħol, u forsi ħajmislek dak id-dnub, dik ir-rokna, dik l-erja ta' ħajtek li int ma tridux imislek dan ir-randan. Forsi inti l-Ġesu tridu jidħol kull imkien f'ħajtek imma mhux fl-adulterju li qed tgħix. Forsi Ġesu tridu jidħol fl-erja skolla ta' ħajtek imma mhux fil-pornografija li tara. Forsi l-Ġesu tridu jidħol kull imkien f'ħajtek imma mhux dik l-iskappatura mal-prostituta li xkun tant tagħmel. Forsi Ġesu tridu jidħol f'kollox imma mhux il-fatt li inti ma tqerx. Il-fatt li inti ma titqalbinx, il-fatt li inti ma titlobx, il-fatt li għandek mittelf raġuni u skuża biex ma tmurx qudies, il-fatt li ma trix timpenja aktar ruħek fil-ħajja nisranija, inti tibqa' komdu kif int. Ħafna drabi dik il-verità eżisti li int ma trix titbiddel. Ma trix, tibqa' kif int, komdu kif int. U Ġesu forsi ġej jiskomodak fl-iktar erjas li ma tridx tkun skomodat fil-ħajja tiegħek. Jista' jkun eżisti illi Ġesu hekk ġej jagħmel dan ir-randan. U allura ngħidu kif inhi, mhux ħadd tiġik tajba, mhux ħajkollok aptit toqgħod tikkollabora mal-kelma tiegħu. Allura faċilment il-kelma li tisma' ma l-ewwel tibda tgħid din tot tal-mara, din tot tal-raġel, mhux li kien hawn ir-raġel jisimek fader, jew min jgħidlek, jew għat-tfal kemm kienet tajba llum ta' din l-omelija. Għalik. Għalik. Ħallija tmislilek il-kelma tal-Alla, mhux il-ħadd ieħor. Ħadd ieħor imulej jmissu wkoll, imma inti tażloqx, tkunx papra, tħallix il-kelma tal-Alla tkun ilma fuq il-papri li jiżloq minn fuqhom u xejn ma jmisshom.
Id-drabi l-eżerċizzi jistgħu jkunu hekk. Ilma fuq il-papri fil-ħajja tagħna. Nħallu l-kelma talla tibqa' dejja fuq il-rjus u ma tmissniex. Allura eżistijej. Importanti li aħna jekk Ġesu ġej f'daw l-eżerċizzi jmiss il-qalb tiegħek, jekk Ġesu ħajtolbok li tibidel, iftaħ qalbek, għamil kuraġġ, taqtax qalbek. Il-ħnina tiegħu hija ikbar mid-dnub tiegħek. Ġesu ma jgħidlikx tant biex titbiddel, imma jgħidlek ħallini nibdlek. Ġesu ħajdlek ħallini nħobbok, ħalli bl-imħabba tiegħi tkun tista' tħobb il-ħaddieħor. Ġesu se jgħidlek taqtax qalbek. Jiena naf li inti ċkejken, jiena naf li inti ċkejkna, jiena naf kemm issiba diffiċli biex inti titbiddel. Ħalli lili nibdlek, ħalli lili nimlik bil-qawwa tiegħi. Dan hu Ġesu eżistijej, dan hu dak li l-Mulej jrid jagħmlilna. Jekk għadek ma ddeċidejtx li tmur tisma' l-eżerċizzi, jekk għadek ma ddeċidejtx li tħalli Ġesu jidħol f'ħajtek u jmissek darran dan, issa għandek iċ-ċans tieħu id-deċiżjoni u tilqa' l-istedina ta' Ġesu fil-ħajja tiegħek.